Bosta familji għattaw lejl ieħor martirju mingħajr provvista tal-elettriku dan kif partijiet mill-Fgura ħal Tarxien u diversi rħula f'Għawdex reġgħu għal darb'oħra kellhom iħabtu wiċċhom ma' sfida li issa saret it-timbru tal-Labor. Anzjani, persuni morda, tfal u trabi, persuni li jsofru minn xi kundizzjoni l-koll tħallew fi sħana u fidlam. Lejl mingħajr mistrieħ. Oħrajn bil-biża li se jitlu għal xi spiża jew oħra bl-elettriku ġejju sejjer b'riskju li jikkaġuna xi ħsarat. Filmati u ritratti pubblikati fuq il-midja soċjali sansitra uraw il-ħruġ minn niċċa tal-Vara ta' Santa Margherita ħirġa fid-dlam għad-dawl tal-flash tal-mobiles wara lif ta' Sannata Għawdex ukoll mar id-dawl. Il-ġimgħa filgħodu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sostna illi wara il-martirju li l-poplu għadda minnu s-sena l-oħra Roberta Bela u l-Ministru Miriam Dalli wedu illi mhux se jkun qed jiġri l-istess. U insista illi wara li qalaw Malta kollha iġġamjaw pajjiż fit-traffiku kawża ta' nuqqas ta' pjanar, issa xorta waħda ta' kuljum lokalitajiet sħaħet għattaw sigħat twal bla dawl. Bernard Grech insista li pajjiżna jixraqlu aħjar u sostna il gvern ġdid nazzjonalista lest jippjana u jinvesti għal ġid tal-familji. Intant, mal-ġurnal Times of Malta, ċermen eżekuttiv tal-NM Malta, Ryan Fava, ħabbar illi il-Power Station temporanja illi ironikament se tkun qed titħaddem bid-diesel mistennija jibdew joperawha f'nofs Awwissu dan għaliex il-generators għadhom ma waslux Malta. Dan huwa impjant illi is-60 megawatt huwa modular, ġifieri dana is-sistema tiegħu għandek numru ta' generators, tajjeb, illi dawn huma containerized, illi huma modular, ġifieri inti poġġi dawn il-generators in place fil-żoni ġewwa Dellimara fejn aħna identifikajna u dawn il-connecting up issir xi ħaġa li hija malajr. Din il-Power Station illi tiswa 37 miljun euro qed tiġi deskritta bħala waħda ta' bżonn essenzjali mill-NM Malta biex il-kriżi tas-sena l-oħra ma tirrepetix ruha. Madankollu propju sena wara illi Malta u Għawdex bdew ħabtu wiċċhom mal-kriżi fil-provvista tal-elettriku wieħed jibqa' perpless kif minkejja illi għadda dan iż-żmien kollu il-familji Maltin u Għawċin għadhom bil-biża' illi qattaw lejl ieħor bla dawl bil-generators tal-elettriku wara biebhom jikkawżaw ħassejjeż enormi.